Għawdex kien għadu u jibqa' priorità ta' dan il-gvern. Għal dan il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri fil-Parlament waqt l-estimi finanzjarji ta' dan il-Ministeru għal dan il-budget. Il-Ministru spjega kif l-impenn ta' dan il-gvern lejn il-gżira ta' tletolijiet tidher fiċ-ċar fl-allokazzjoni tal-budget għas-sena d-dieħla. Il-Ministru Camilleri faħħar ukoll il-ħidma tal-gvern sabiex jippreserva l-impjiegi f'Għawdex, speċjalment dawk fis-settur turistiku. Dan fost oħrajn permezz tal-iskema tal-vouchers li tat spinta lil konsum lokali u l-Covid Wage Supplement. Għat inħarsu l-għeni Covid Wage Supplement, Signora President, naraw li f'Għawdex din koprit anzi 45% tas-salarji u li minna gawdew xejn inqas minn 4,200 ħaddiem. Dan kompla jippermetti li l-bosta negozji ikomplu bl-operat tagħhom. Il-Ministru sostna wkoll l-investiment fl-infrastruttura uċija u l-inċentivi fiskali li se jkomplu jixprunaw aktar xogħlijiet f'Għawdex. Għal kritika tal-Partit Nazzjonalista, Camilleri sostna li bħalissa f'Għawdex hemm aktar minn 11,600 persuna jaħdmu, dan b'kuntrast tal madwar 8,000 li kien hemm fl-2013 u b'hekk żieda ta' 42% fl-impjiegi taħt Gvern Laburista. Hawnhekk tkellem ukoll il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Riafalo fejn sostna d-differenza bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista dwar il-Gżira Awċija. Id-differenza aħna u intom hija din, hija sempliċi. Illi aħna għalina bħala gvern Għawdex huwa l-ewwel qabel kollox. U l-Ministeru kollha jaħdmu fl-interess ta' Għawdex. Għalikom le. Minnaħa tagħha d-deputat Laburista Ġustin Caruana sostnit anke l-ħidma tal-Gvern fil-qasam ambjentali f'Għawdex. Ma nistax ma nsemmix ukoll il-mod alternattiv kif qed naraw trasport f'Għawdex, allura l-electric buses li ġibna minn fondi Ewropej, il-fondi li ġibna biex ikun hemm ir-rivoluzzjonar tal-flotot tal-vetturi biex nibdew naqilbu għal vetturi tal-elettriku biex appuntu nkomplu nipproteġu l-ambjent Għawdex.